Wasalna fl-10 podcast ta' tqis li kampjonatu qasbeda diġà minna 9 u dal-10 wieħed. Dan huwa l-aħħar wieħed ta' qabel jibda l-kampjonat. U ma stajniex ma niftħux, jien qed ngħid niftħu mhux nagħlqu, niftħu l-kampjonat biċ-chairman bil-ħalliem ta' dan l-istil ta' kampjonat li tant qed jikber, tantu hekk li l-bieraħ kont parti ta' tfal 3-year-olds, ġobu ġibba kemm mimriġil, kulħadd ġej, joġobni dak il-podcast, u kulħadd tisemmi. U fuq Edgar, u fuq il-ħaġġ, u fuq għajt il-barqax. Ma stennejt, da mhux fuq television naraw aħna. Narawh fuq Social media. Social media. Isma' biħal minnu mistieden ta' Dr. Joseph Muscat. Ila ħafna biex. X'inhet tħalli sibta katedra l-ħallili. Għaddejt għadhom dew tajjeb. Li toħlo. Tajba di. Din jabduwa żgur jabduwa. Il-kreatur. Jagħmel tal-lowleru Il-kreatur. Kreatur, tajjeb. Baptizim kellna dal-podcast mer. Tajba kienet di. Qasadditi minn moħħi. U li għax daħħalli il-tqajt miegħek li rajtek naħseb konna qegħdin fil-presidenza tal-Brussels. Tiġi kull darba hemmhekk li hawn buż. Għax jiena demek, inti dejjem buż jien dejjem ġuż ħodna. Ekku. Kafri Ministru demek. Issa, dan il-kampjonat, għarbitu kulħadd fażul, għattini sena reġa kien hemm xi tgergir l-ewwel hemm, għat-tielet sena reġa kien hemm xi tgergir, però issa kull min ġejt mistiedenaw il-coaches, players, presidenti, kulħadd jaqbel miegħu. Kulħadd għax tinsiex li ħafna drabi ħasbu li sa jirbħu, mhux se jirbħu, però illum kulħadd jistenna semmejt li tqajt ma' ħafna nies il-bira. Issa se jibda x'nagħmlu aħna bikikara x'nagħmlu aħna sliema x'nagħmlu. Lajta kulħadd sliema. Però żgur li b'dak tip ta' kampjonat ma tistax tgħid mirbaħ l-ewwel waħda se jispiċċa tajjeb. X'kienet l-idea tiegħek? Ifhimni, l-ewwel net proset lilkom għax rajt xi episodji minnu u veru huwa podcast li iżommok għax ma tiddejqux issaqsu l-mistoqsijiet u min jiġi jitkellem ma jiddejjax jitkellem, ġifieri u nixtieq li tkun hekk illum. Jien naħseb il-punt fundamentali huwa illi aħna m'għandniex il-Premier League Ingliż, m'aħniex is-Serie A, m'hemmhekk ukoll li bagħtu. Jiġifieri u li hu. U qegħdin f'sitwazzjoni li kull kampjonat madwar id-dinja qed jara kif idaħħal iktar it-tratteniment, isir iktar sostenibbli, jiġbed aktar nies u jiġbed aktar nies li jara fuq it-television barra il-ground. U il-kampjonat normali, format normali, kien qed joqtol il-futbol Malti. Għaliex ma jkunx hemm interess, jista' jkun hemm x'ismu waqtiet ta' pika biex ngħidu hekk meħħa jirbaħ il-lig l-aħħar naqra. Dej l-aħħar. Imma l-bqija, jiġifieri kważi kollok naqra pika isfel meħħa jaqa' naqra pika fuq forsi min ħajirbaħ forsi. U meħħa jidħol fl-Ewropa mbagħad bqija mejjed il-lig jkun. U dak li ridna nagħmlu u kien li il-motto huwa every match matters. Ġifieri kull logħba tot. Issa ħalli s-sena l-oħra kellna sitwazzjoni ta' żewġ logħbiet li ddispjaċini l-ewwel wieħed. Kont ħaniġi għal ta' kif żviluppaw din is-sena biddilna ħarira regolamenti biex dak li ġara s-sena l-oħra ma jerġax jiġri għax dejjem nitgħallmu. Imma fl-aħħar mill-aħħar essenzjalment ngħidu 95% tal-logħbiet it-teams jinżlu biex jirbħu. Għax jafu li mingħajr dak il-punt, mingħajr dak it-tliet punti, jista' jkun ħajżvintalhom
kollox. Anka fl-opening ground. Totalment. Fejn min jgħidlek li l-opening ground tilab għal xejn u mbagħad tilab kollox l-closing ground meta mhux il-każ. Min jgħidlek ma femx is-sitwazzjoni. Imma ħanejdilkom il-punt huwa illi jien fil-verità dan huwa l-aħħar season dan il-format. It-tielet wieħed dan huwa l-aħħar season dan il-format. Issa it-timijiet iridu jintaqgħu, jitkellmu il-clubs u jiddeċiedu il-way forward biex nagħmlu hekk aħna bħalissa qed nikkummissjonaw studju. U l-istudju huwa biex naraw x'jaħsbu n-nies in ġenerali, x'jaħsbu d-dilettanti tal-futbol in ġenerali u x'jaħsbu d-dilettanti tal-futbol Malti. Sekonda, in-nies nistgħu nibdew minn issa mela. Iċemplunna, jibatulna fuq il-numru li qed naraw taħtna hawnhekk. Ħanżid biċċa qabel ma tkompli jekk tippermettili Joseph, għax naħseb pertinenti ma dak li għadek kemm irrispondejt inti. Hawnhekk fost affarijiet oħra nkunu anke l-vuċi tan-nies hemm barra hekk għandu jkun. Kif twieġeb pertinenti għal dak li għadek kemm irrispondejt u li saqsik il-bużu? Kif twieġeb għal min jgħidlek jew għal min isaqsi jew għal min jikkontempla jew jikkummenta il-fatt li dal-format fl-Ewropa kollha, ikkoreġini jekk qed nisbalja jew jekk kien isembar jiżbaljaw, Malta huwa l-uniku pajjiż fl-Ewropa kollha fost il-55 membru assoċjat mal-UEFA fejn għandu dan il-format, mhux format tradizzjonali. Fil-verità, ekku. Imma fil-verità trid tqis illi inti aħna l-ewwel kampjonat maġġuri ta' fl-ola livell illi għandna il-Football Video Support. Ħaddieħor jew għandu l-var jew m'għandu xejn. Fejn hemm il-Football Video Support huwa jew f'kampjonati minuri bħas-Serje C fl-Italja. Imma hemm kampjonati issa maġġuri oħra li qed iħarsu lejna qed jaraw. Hemm kampjonat ta' pajjiż partikolari fl-Ewropa mhux qed insemmi lemma hemm kampjonat ta' pajjiż partikolari tkellmu magħna fuq l-esperjenza. U qed isegwi b'interess tal-FVS għax il-UEFA qalulhom araw x'qed jagħmlu Malta fuq l-FVS. U fil-verità qed jgħidulhom aħjar l-FVS mill-VAR. Għal ċertu raġuni. Dik kollha semmejnija fil-bidunet. Għax tneħħi għax inti tirresponsabilizza lit-tim. U ħadd ma kkontestak meta konna kummentajna b'dak il-mod. U fil-verità jien nitkellem mar-referees. Isfax il-ħamrun taru barra dis-sena. Mingħajr il-football video support. Pastazata kbira. Imma apparti minn hekk, ġifieri jien ma niddejjax li jgħidu sma' aħna l-uniċi li nagħmluha. Kien hemm artiklu fl-Ekip li l-Franċiż qed jaħsbu fuq xi ħaġa simili. Imma lil minn dan kollu, jien m'iniex marbut mal-format tal-opening u tal-closing. Ħanerġa' lura. Aħna bħalissa qed nagħmlu studju x'jaħsbu n-nies in ġenerali, x'jaħsbu dilettanti tal-futbol internazzjonali hawn Malta u x'jaħsbu n-nies li huma dilettanti tal-futbol. Jekk toqgħod fuq li jgħidu s-social media suppost ħajkun hemm 9% kontra u 10% favur. Irridu naraw issa veru, jkun hemm studju. Ġibuha dal-istudju. Jkun hemm stħarriġ tal-opinjoni pubblika, ħajkun hemm focus groups ukoll dak jgħidu qed jieħu ħsiebhom. It-tip ta' Dr. Marmara. Qed jagħmlu Vince Marmara. Qed jagħmlu Vince Marmara. U stess qed jagħmlu. Qed jagħmlu il-Professur Marmara u dak kan ippreżentaw lil clubs biex ngħidulhom mela dan huwa dak li n-nies qed jaħsbu mhux biss fuq il-format, fuq affarijiet oħra, fuq il-plejers Maltin, fuq il-plejers barranin. Fuq numru ta' affarijiet illi ħanisimgħu affarijiet li forsi mhux ħajoġbuna. Forsi nisimgħu affarijiet li ħajsorprenduna. U minn hemmhekk ħanibdew nieħdu d-deċiżjonijiet. Ħanagħlaq b'din. Jiena għalija jista' jkun kwalunkwe format, m'għandix problema. Il-klabs iridu imma jifhmu u diġà qegħdin jifhmu illi hemm punti illi wieħed imbagħad irid jiddeċiedi. Ġifieri, il-lig jagħmel il-flus, jagħmel il-profitt għax hemm il-playoffs. Jekk il-lig jieqaf mingħajr playoffs, il-lig jitlef il-flus. Jekk il-lig jitlef il-flus, it-timijiet jaqlaw inqas flus. Ġifieri, jekk iridu mmorru għal round robin normali, home u away, Ġibu inqas players ta' livell. dik l-ewwel waħda. It-tieni waħda irridu naraw fil-fema tiegħi għalija l-iktar punt kruċjali huwa kemm għas-sostenibilità finanzjarja, kif ukoll l-attrazzjoni huma l-playoffs u dak li qegħdin naraw issa diġà li hemm mismatch enormi bejn
l-ammont ta' nies li matul l-istaġun imorru l-ground, l-ammont ta' nies mbagħad li jmorru l-ground meta jkollna l-Final Four, assolutament ammonti illi huma inkorporabbli, u l-ammont ta' nies illi jsegu għandna d-data mill-ant il-PBS ta' set boxes tal-Melita u tal-Go li jaraw il-lob mid-dar. Jiġifieri l-logħba normali tal-Premier, jiġifieri mhux xi logħba. Mhux Bedfurjani jew ħamru Birkirkara. Logħba normali. Ikollok Ħażabbaru l-Mosta pereżempju. easy, jiġifieri 20 Żewġ timijiet żgħar ma stabbiliti 20 set fil-Premier. boxes. Jiġifieri 20 set boxes, jiġifieri għandek medja ta' 40,000 ruħ qed jaraw Anzi iktar. li għal Malta. Għax inti parti minn dawk is-set boxes huma stabbilimenti tad-divertiment. Ma jkunx hemm persuna waħda jew tnejn ikollok iktar. Jiġifieri meta qed tgħid illi għandek 10% tal-popolazzjoni totali, kważi 15% tal-popolazzjoni adulta, illi qegħdin jaraw logħba tal-Premier meta jistgħu jaraw affarijiet oħra. Għandi mistoqsija oħra ħalli ma nitkellmux biss fuq il-format sewwa u ħankun ċarfu. Ġifieri inti kont il-kreatur ta' dan il-format. Inti l-idea kienet tiegħek bħalma fil-passat kellek idejat kbar ovvjament fi sferi oħra tas-soċjetà, però aħna hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar il-futbol. Kemm weġġatek kifex tax inti s-social media segwiha wkoll. Il-famuża Ħamrun Furjana. Il-kritika kbira, kritika ħarxa li kien hemm fuq il-format, meta kellna partijiet qed insemmija. Kellhom raġun in-nies. Meta kellha Ħamrun Furjana, meta l-Florjana ma nafx kif kienet għax issa żmien, kien jaqbillhom jitilfu. Kellhom raġun in-nies. U kien hemm xi logħba oħra. Kellhom raġun. Kifex ta' meta tara dawk il-kummenti? Kellhom raġun in-nies. Dak kien skerz tas-sitwazzjoni u din is-sena Ġiet irranġata. ġiet irranġata. Jiġifieri jien l-ewwel wieħed li qed tisma' dawn huma affarijiet li nitalmu. Ħanerġa' ngħid. Diġà kelli laqat ma' nies li huma veru ta' intenzjoni tajba, illi ġew bidejat oħra dwar kif nistgħu nħarsu lejn formats oħra. Jiena li nerġa' ngħid, l-importanti huwa fil-fehma tiegħi għas-sostenibilità finanzjarja u għas-sostenibilità fit-tul u għall-attrazzjoni ta' dan kollu. U l-attrazzjoni tidher mill-fatt li issa naħseb qatt ma kellna staġun daqsda li ħajibda din il-ġimgħa illi kien inċert, ġifieri fil-verità ħajkun hemm min ħajaqaċċajt ħafna. Fis-sens għax nefaq ħafna flus u mhux ħajrnexxielu jidħol fl-Ewropa. Xi qed nara 600 li ramaw bil-kbir. Dawn tlieta ħajħaddu minnhom plus it-trophy. U wieħed ħajrbaħ lik. Ġifieri wieħed biss ħajrbaħ lik minnhom, jiġifieri ħajkun hemm żewġ timijiet illi ħajkunu ħajħossuhom diżappuntat il-mezz. Xorta qegħdin deħlin bil-kbir qatt ma niftakar lik li huwa daqshekk. Inti minn dejjem kien jinteressa kif il-format. Minn dejjem, Kont tissegwih. Jien dejjem interessani imma forsi naqra nostalġiku, jien nemmen ħafna fis-sitwazzjoni fejn inti ikollok lejn xiex tħares li kemm bħala role models, kif ukoll bħala attrazzjoni li tkun biex ngħidu hekk, characters larger than life. Ġifieri meta għas-saħħa tal-argument ir-Rabat, Bħuk, Filippov il-goaler, ġissu tgħidli għax qed tara meta qed tara iż-Żurri, Paris u Dinov. Ġifieri il-Ħamrun niftakar mis-Sirja li jaħfirlu joħodni il-ground naraw ma kienx iżomma l-Ħamrun mis-Sir, imma konna mor naraw il-Ħamrun mal-Balemina United. Kienet l-ewwel darba illi tim Malti minn għalija għaddew għal kellhom wieħed il-Ħamrun Bilfield minn għalija kien jilab. Kellhom il-Gallagher, kellhom il-Gowler li. Ġifieri għandek is-sitwazzjoni ta' meta inna xarġibu l-Paul Mariner. Ġifieri kienet, hemmhekk nixtieq illi nerġgħu mmorru li n-nies jibdew jerġgħu joħolmu fuq ċertu affarijiet u qed narhom illi mhux problema li tikkritika l-format. Ħanerġa' ngħid, hemm idejat oħra ta' formats differenti li qegħdin neżaminaw illi xorta jwasslu għal xi tip ta' playoffs u li jkunu aktar ngħidu sportivament ġusti, għax jien nisma' dak li jkun mela jien qiegħed l-ewwel għal-lig kważi kollu, għax kieku kont l-ewwel għal-lig kollu irbaħtu mal-ewwel.
Imma kont tajjeb ħafna, kont l-iktar tim konsistenti u kollox, u mbagħad ġewni 90 minuta ħażin u tlift il-lik. Ġifieri dik nifhimha u wieħed irid jipprova jikkoreġija naqra fil-waqt li jżomm l-inċertezza sal-aħħar. Imma naħseb dak li qed jiġri issa reġa' hemm ċertu tip ta' timijiet li qed joħolmu u timijiet forsi li mhumiex daqshekk tal-ewwel faxxa li jgħidulek għandi ċans. Mhux qiegħed hemmhekk għan-numru, imma għandi ċans jekk ninżel għall-logħba u qed ninżel sewwa, għandi ċans li nagħmel sorpriża. L-investiment barrani bla preċedent, inti naf li qed isegwi, naf li ovvjament tirrikjedi due diligence, xi ħaġa li essenzjalment ċerti li saret, għandek Santa Lucia li għalkemm mhumiex parti mill-MPL segwejt l-investimenti li qed jagħmlu minn investitur barrani mit-Turkija, Sunday Ventures ta' Hibernians. Kemm hija xi ħaġa pożittiva din u kemm taħseb li anke klabb oħra jsegwu? Jien nista' ngħid li bħalissa hemm mill-inqas klabb ieħor li qiegħed fl-aħħar fażi li jinxtara investituri barranin li diġà għandhom timijiet oħra u timijiet kbar. Very good. U qegħdin jaraw l-tim tal-Premier Malti li qegħdin fil-fażijiet aħħarin li jiffirmaw il-heads of terms jgħidu. Xi sal-bidu tal-kampjonat għal-bidu ikun qiegħdin hekk. Ejja ngħidu li forsi mhux sal-bidu ma naħseb sal-closing round ikunu għal. Sal-closing round jew sal-opening round? Sal-closing round. Over the span of the season. Eżattament. Naħseb fl-ispan tal-istaġun ikunu għal. għal. Messaġġ minuma. Ġaħna nsaqsu kollu. Le, għax mhux Minn suppost wieġeb kollox. Le, mhux jekk tkun konfidenzjali ma mhijiex id-dover tiegħi mhux xogħli li ngħid. Le ma nistax. Imma jiġu għandna dawn il-xismu biex ikun hemm best practice għax dak li ġara fil-każ tal-Hibs. Qed jenna, ġifieri aħna jiġu għandna investituri barranin, jiġu għandna l-klabs, jgħidulna b'dal każ, isma' kien hemm l-esperjenza tal-Hibs, ejnuna biex naraw x'inhuma l-affarijiet li nistgħu nagħmlu aħjar jew mill-iżbalji titgħallem. Il-klabs jiġu. Mela, għandna każ ieħor ta' investituri barrani illi bħalissa qiegħed jfittex tim għaw Malta u ġie għandna jgħidilna isma' qed naħseb dawn l-affarijiet u aħna ngħidulu, is-sitt ma ngħidulux mural dat-tim jew mural dat-tim. Ngħidulu isma' dan huwa s-sitwazzjoni f'kull klabb, mur tkellem ma' dak il-klabb għax hemm klabbs li jridu investitur barrani. Hemm u jgħidulu meta investitur barrani jrid li jkollu s-seta li jmexxiju. Hemm klabbs oħra li jgħidulek isma' irrid il-flus tal-barrani imma rrid nibqa' mmexxijien. Jiġifieri dik tkun sitwazzjoni iktar komplikata li ma tantx hija faċli, imma hemm klabbs li jridu jaħdmu hekk. Why not? Kulħadd għandu li kienet il-game changer kienet il-liġi mhux tal-kummerċjalizzazzjoni. Tal-kummerċjalizzazzjoni hija tajba, imma l-iktar importanti tal-Sport Limited Liability Company li inti għandek dik il-liġi 10% iridu jibqgħu tas-supporters, ta' fondazzjoni tas-supporters u sa 90% jistgħu jmorru għand investitur barrani. U li għalija kien kruċjalissimu li fil-każ tal-Hibs u qed nifhem anke fil-każ ta' dan it-tim ieħor l-investitur mhux interessat fil-real estate, mhux interessat fil-flassi, mhux interessat fil-binja, mhux interessat li jwaqqa l-ground u jagħmel shopping center fil-ground, mhux interessat li jieħu l-interessat fil-sporting aspect. U dik għalija hija kruċjali. U dawn huma ġifieri il-Hibs huma l-ewwel li qegħdin b'MCO, MCO tfisser Multi Club Organization, ġifieri hemm iċ-Cesena, hemm l-Avaí fil-Brażil u hemm l-Orange County fl-Amerika. U meta tqis li qed għandhom fuq il-bord tad-diretturi tagħhom xi ħadd bħal Klinsmann u naħseb jien. Kollok ċerta kredenzjali. Ma nafx kif ħajmorru ma jmorrux, imma meta tara s-CV tal-coach li ġabu huwa CV impressjonanti ġifieri. Dak huwa t-tip ta' għajnuna u ta' step il fuq u meta ikun magħruf jekk Alla jrid jalaq dan il-klabb ieħor, ġifieri l-ismijiet li qed nisma' bħala jew il-profili bħala players huma profili li ħajollu bil-kbir. Qed nitkellmu qed nitkellmu dwar ownership ta' clubs. Kif rajta u kemm taraw sustainable il-fatt li għandek president
san semmih Joseph Portelli, president ta' klab tal-MPL, illi reċentament ħawver ukoll klab fis-serje di fl-Italja spal. Ma żewġ ball games totalment differenti. Dik minn xulxin. tikkwetani. Tinkwetani. Le ħanejdlek li naf lil Joseph mhux ħajkun qiegħed. Ikun hemm min jgħidlek li bħal Joseph x'in jiġba jkun le, ma nemmix li. Le, ma li jabbanduna l-ħarun biex Ma jagħti nemminix, iżjed naħseb illi fil-verità f'moħħu huwa illi jara kif ħajaqqa it-tnejn iktar milli jew wieħed jew ieħor. Dak li qed jagħmel Jimerġu. mhuwiex l-ewwel ħaġa li qiegħed jagħmel, l-ewwel bniedem li qed jagħmel xi ħaġa simili. Mhijiex easy, jiġifieri fil-verità il-pjazza illi għażel nemmen li hija ferm aħjar minn dik li kien għażel qabel tan-Noċerina għax naħseb naqra perikolusa. Ferrara, kont int ukoll, Ferrara belt tranquilla u naħseb l-ambjent huwa ideali biex ikun jista' jaħdem Ejja u ngħidu l-proġett ta' 6 snin ejja ngħidu ma li jkollux pressure biex iwettqu. ejja ngħidu li iktar tranquilli m'għandhom storja kbira. Ejja, mhux hekk. Kienu serjali spallu. In-Noċerina huma dik li dawn ikollhom 3000-4000 ruħ kull nar ta' ħadd għall-op, ġifieri mhux ġajt huma pjuttost ibsin bħala supporters. Naħseb ma l-ispall għandu storja kbira li jrid naħseb l-ewwel passi kienu tajbin. Imma l-eta ma tinkwetani xejn. Jien qiegħed nara anzi nara bħala xi ħaġa eċċitanti kif wieħed jista' jimxi l qudiem. Nara affarijiet eċċitanti oħra li qed jidhru fil-futbol Malti, ġifieri ħadd ma jafx ħajjiġri fiċ-challenge din is-sena. Imma mhux ħaġa kbira li within the next 3 years ikonna l-ewwel team out fil-Premier, pereżempju. U din tiftaħ jerġa' avenues totalment. Qegħdin challenge li kura ma' biex jitilgħu Premier. Fit-3 snin li ġejjin. Mhux inbillithom fuq il-flus. Qed ittihom kuxin ta' 3 snin. Challenge League dis-sena Ħajkun challenge li. ħajkun challenge kbir. Żgur li ħajkun hemm. Kerċem applikaw. Kif tara di? L-ewwel net Il-fatt il-GFA bil-mod il-motisa. l-ewwel Fej biex ħepi bija. m'għandhomx raġun. Terħi. M'għandhomx raġun. Qed jintreħew il-klabs minn ħdana. Ejja nitkellmu ċar. Jien Anton Tabone, ħabib tiegħi, meta bdew din il-xismu, mur qed ngħid xejn segret, jiġifieri kont kellimt il-Matthew u l-Bjorn fuqha, meta jkunu ġew għal parir qabbatthom ma' avukat speċjalizzat Spanjol. Għalli ċaru tont illi l-MFA u l-GFA ma setawx jisobuna l-Victoria Hotspurs. Aħna maħniex l-MFA għal Malta u l-GFA għal għawdex Malta huwa pajjiż wieħed. Mhux hekk għandu Ġifieri ma tista' qatt iżżomm tim milli japplika għal xi ismu tara l-capacity u kollox. Qatt ma nimmaġina l-Katania, l-Palermo, l-Messina fis-Siċilja Calcio jew imma Federation fil-ferma tiegħi hemm bżonn ta' riforma biex il-likawċi jibqa' relevanti. Il-likawċi jintafu ħafna flus fih, il-likawċi hemm investimenti kbar. Bewieħed u ieħor kull tim biex jirbaħ il-likawċi jinvesti mal-400-500,000. Daħħal xejn. Xejn, zero, ġifieri dan mhux jidħol Revenues ta' xejn, revenues ta' xejn. 2000 euro daħlu tal-li ta' kerċem. Imma għalhekk hemm bżonn Bil-flus riforma, taħħal. jien li kieku riforma li nagħmel jien u tkellimta ma' Matthew kemm il-darba u nibqa' insisti fuqha biex il-GFA tibqa' relevanti huwa li minflok wieħed joqgħod jagħti għax dis-sena ħajapplikaw kerċem, mbagħad is-sena oħra japplikaw in-nadu. Tispiċċa depleted. Allura għamel sitwazzjoni fejn tgħid isma' jien tlaħaq ftehim kulħadd min jirbaħ illi kawdex għandu dritt, jekk irid jew le jaraw, għandu dritt li jidħol fit-third Malta. Fil-natural. Amateur League 2, NAL 2. U min jaqa' mhux bil-fors ħajaqgħu dejjem tirrisettja s-sitwazzjoni b'tali mod illi tagħmel 3 bir-reġjuni, tagħmel il-North, Center u South, per eżempju. U Gozo? Le, u tħallihom għalih. U kull darba jekk għandu jaqgħad imma tagħti sens li kawċi issa, illi inti minn ħajirbaħ għandu dritt jekk irid jitla' jien nemmen issa. Diġà tistudjari jien. Għax kien hemm intefaħħa fuq il- Jien għalija ċara li jekk għandu jiġi biex tibqa'
biex tibqa ir-relevanza Tal-GFA u tal-Club Żawċi. tal-GFA u ma jispiċċax għal xejn illi kawċi. Fil-qosor. Għax nemmen li għandu futur xort. Fil-qosor ħalli naddu għal temi oħra, ħanerġa' naqbes fuq l-ixju tal-ispall. Il-business model illi taħseb li għandu Joseph Portelli f'moħħu għal dal-proġett jixbaħ dak li kella f'moħħa l-MFA fil-bidu tal-terminu ta' Bjorn Vassallo bħala president li mbagħad sfaxxa minħabba l-pandemija u raġunijiet oħra tal-tim Malti fis-Serje C jew ma' żewġ modelli differenti għal kollox. Nista' ngħidlek li l-idea tat-tim Malti fis-Serje C għadha ħajja. Very good. Għadha ħajja mill-MFA u mill-MPL flimkien. U qiegħda tbaqbaq fuq wara. Ovvjament dak li ġara issa bl-Italja affettwana lilna fuq dan kollox, l-ewwel kienet il-pandemija. Mbagħad meta m'għaddewx għat-tazza tad-dinja u l-rivoluzzjoni li kellhom ilhom bla federation, issa l-federation reġa' kellhom dal-inkwiet Mancini u kollox. Imma diġà kien hemm l-ewwel kuntatti biex nirreattivawha dik l-idea. L-idea hija li nkunu flimkien l-MFA, l-MPL u investitur ta' ċertu portata li wkoll huwa investitur fil-futbol internazzjonali m'għandux interessi hawn Malta u li nistgħu b'mod differenti għax illum nifhmu li ma nistgħux nieħdu l-players bit-timijiet Maltin. Il-players taqbad toħodhom, Le, ma toħodx tkun totalment differenti l-idea. Tkun sostenibbli, tkun li mhux tieħu l-players mill-klabs Maltin. Dinna kif rekċa. Naqqażi ma tista'. Le, tajtek ħafna diġà għax ħadd ma kienx hemm ma din, imma qegħdin għadna għaddejjin dik l-idea rġajna irxoxrajni. Il-Maltin imma jkunu players? Le, mhux bil-fors. U dak huwa wieħed mill-iskopijiet li Maltin li bħalissa dim sitwazzjoni fejn kważi l-ebda Malti mu qed jilgħab manna l-ebda foreign base kollha ġew lura, iftit li kellna li kollok Maltin tat-tim nazzjonali homegrown jilagħbulek f'livell Issa tħodha pożittiv li ġew qed jieħdu gost jiġu Malta. Jiena għalija il-kwistjoni mhux jekk tilabx Malta jew barra, l-intensità tal-lob li tilab. Mhux għalhekk. Jiġifieri jekk l-intensità tal-lob hawn Malta ħajola, tajjeb. Jekk l-intensità tkunu tibqa' baxxa, ħażin, jiġifieri mod ieħor ta' kif qed naraw għadna m'għandniex ftehim imma fil-waqt li dis-sena ħankunu daħħalna minn dan is-staġun inċentiv biex jintlabu aktar players Maltin u players żgħażagħ Maltin li rridu naraw kif ħataħdem. Għas-sissa il-feedback li għandi mill-klabs huwa l-reazzjoni kienet il-players Maltin ollew rashom għall-pagi. Ġifieri il-pagi tal-Maltin. Ġifieri olew sewwa. U mhux dik l-intenzjoni tagħna illi nżidu l-pagi tajjeb li jizdidu l-pagi tal-Maltin, ma jizdidu l-pagi mhux għax hemm aktar flus, għax għolet il-kwalità suppost. Ġifieri jridu naraw kif taħdem. Imma mbagħad il-phase 2 illi f'moħħna illi ndaħlu huwa illi kalla jrid mis-sena nittama li nkunu nistgħu nagħmluha mis-sena d-dieħla, jew forsi mis-sena ta' wara, imma it-target huwa s-sena d-dieħla, huwa li nagħtu nġibu budget għal kull wieħed mit-12 klabb illi iġib player barrani ta' kwalità għolja. Jiġifieri li jkun player. isem. Ejja ngħidu ta' kwalità għolja li jrid ikollu isem miegħu fl-aħħar. Jiġifieri jkun player illi wasal l-entmiem il-karriera tiegħu, illi tista' taffordjah jekk ikun hemm ċertu għajnuna, nagħtu għajnuna lil kull wieħed mill-klabs, ħalli fl-aħħar mill-aħħar anke t-tip ta' barrani li ġib. Ikun ta' livell. Mhux ikun ta' livell ola li minnu nnifsu mbagħad ikun ta' roqqa biex ngħidu hekk kemm għall-plejers żgħażagħ Maltin kif ukoll għall-plejers l-oħra. U dik hija issa l-pass li jmiss li kull plejer ikun hemm xi ħadd li tiqara mela dak ġie jilgħab Malta u nemmen li Bħal Valbuena. jien ma nafx kif ġiba dik ma nidħolx fija. Imma anke kien inħarsu ġifieri Ronaldinho mar fis-Serje C Italjana, saħħi Ronaldinho trid naħseb li hemm Għax kemm mal-Mila probabbli. Nemmen li hemm plejers oħra ta' kwalità li jekk ikun hemm ċertu impenn naf dis-sena li kien hemm tim partikolari li kienu frib ħafna li jġib qrib immens li jġibu plejer li kien jilgħab fis-Serje A sa 3 staġuni ilu.
ġifiri, u ma ġiex għal raġunijiet personali ma ġiex. Imma dak huwa t-tip issa ta' qabża fil-livell li jkun hemm bżonn li kull tim ikollu mill-inqas plejer wieħed barrani ta' kwalità li jista' jerġa' jgħol lill-livell li mhux għandek il-barrani biex timla. Imma għandek Għadil 11. biex għandek barrani li jgħollilek il-livell flimkien mal-Malti għax naf biex tirbaħ il-lik trid għandek bżonn sinsla Maltija ta' kwalità. U jinċentiva anke żgħażagħ tan-nerġi tal-akkademja meta jkunu qiegħed madwarhom. Qed issemmi finanzi, sostenibilità, inċentiv finanzjarju. Aħna niftakru żminijiet dejjem ovvjament ma nipproġettawx li x-xemx telat bl-introduzzjoni tal-MPL għax qabel saru affarijiet tajbin ukoll. Però niftakru żminijiet fejn inti tittilab il-kampjonat, tikkwalifika fl-Ewropa biex forsi il-kampjonat tiġi equal finanzjarjament, iddaħħal 500,000 mill-Ewropa u mbagħad ovvjament titkompli għaddejja snin ta' qabel, snin ta' wara. Inna nsemmuha Ellen li assistik b'mod impeccabbli f'ħafna affarijiet, semmiha anke mal-klabs iż-żgħar meta nkunu għandhom ħansaqsik dwar il-Fund Distribution Initiative ukoll. Però nixtieq tispjegana, inna ngħidu li from day one mal-introduzzjoni tal-Vibet Malta Premier nhar il-ġimgħa, 12 klab ħajjieħdu is-somma eżatt tista' tgħidilna inti 600,000 euro kull wieħed. Kif irnexxielkom tiġġeneraw daw il-flus kollha u kif il-klabs qed jibbenefikaw finanzjarjament mingħajr għadu għaż beda il-kampjonat. Waħda mir-raġunijiet hija li l-kampjonat irid ikun attraenti. U sostenibbli. Irid jiġbed in-nies. U jiġbed in-nies mhux jekk ikun ċimiterju, mhux jekk tkun taf minn qabel naħa jirbaħ. Allura tinċentivalu. It's dak li jgħidulu bl-Ingliż a virtuous circle. Ma żgur li m'intix 100% konvint li hemm qed imorru nies biżżejjed kemm suppost. Assolutament le, hemm mismatch enormi, imma naħseb li dak il-mismatch Bejn l-interess u t-turnout. ħankunu qegħdin. Jien nara meta norganizzaw x'ismu l-hospitality. Mifquh jkun. L-idea naħseb tiġi minn tar-rugby. Tar-rugby jkun hemm balla nies, nofsa forsi għandhom idea kif x'inhu rugby, ġifieri fil-verità, imma it's the place to be. They go for fun. Jien nemmen For illi Beer is part of the fun, no? Le, mhux hekk. L-istrutturi tagħna ma joffrux l-esperjenza tal-ospitalità. Il-ħinijiet tagħna, jiġifieri inti kważi biex itmur il-ground, trid tagħmel sagrifiċċju li inti il-ħadd wara nofsinhar, pereżempju. All right, fil-li qiegħed mal-familja, fil-li tħares l-arloġġ, trid tmur il-ground, toqgħod hemmhekk, u mbagħad trid terġa' toħroġ, terġa' tmur del-familja. M'għandniex l-esperjenza li inti tista' tmur xi ħaġa pizzerija tal-familja fil-ground, ħadd xi ħaġa, qed tara l-logħba, bdiet il-logħba. Playing area, għat-tfal żgħar. Playing area, għat-tfal, li dak huwa dak li ħajoffri l-istadium il-ġdid. Dak huwa li inti huwa post tal-familja, post li jisma' jien jekk il-logħba hijiex il-ġimgħa, hijiex is-sibt, hijiex il-ħadd. Jekk il-logħba ħatibda fis-satejn ta' nofsinhar, jien mort f'nofsinhar, ħadna xi ħaġa x'nixorbu mal-ħbieb, ħadna pizza, ħadna xi ħaġa, qegħdin hemmhekk, kulħadd qed jieħu pjaċir, morna għadna naraw il-logħba, wara l-logħba mhux kulħadd ħanaraw kif ħadik għandek fejn tibqa', hemmhekk ukoll toffri l-esperjenza. Match day experience goes beyond the 90 minutes. Il-modell tal-Ingilterra, l-Premier League, inti tmur għal-ġurnata, mhux għal dawk is-sija u nofs. Ħadmu ħafna fuq għadi fi żmien. Or nexxit totalment. Problemi li kien ikollhom ta' ħuliganizmu. Mela, sewet tajt. Però Malta għandna problema li ħanejda jiena xin marati dejjem teqret fuqha, tikteb dwarha u ħafna nisa jikbu dwarha. Ma nistgħux nieħdu tfal il-ground għax ħlifda inkantaw bi krim ħażin. U ngħid tfal rajthom jien bajnejja. Isemmu l-qaddisin. Ta' 6 snin u ta' qaddisin għaxi daqshekk. Toffendi bil-qaddisin, mhux toffendi bil-qaddisin. Mhux hekk jiġri. Sant'Ero għara s-Salib jew jinnna f'San Dominku, jinnna f'San Giuseppe, ma tanċ semmu, ma nkunux premjer, aħna l-raban. Semmu. Jeda xki konto fe, semmu ukoll. Dere, imma mux għalek qed ngħid jien. Imma joffendu bi kliem passas, kliem 20. Ikantaw il-kbar. U tara tfal ta' 6-5-year-olds, rajtom anka fil-hospitality, rajt 6 darba l-għada, għoddejtu. Ma jafux xinu, ma qed ikantaw magħhom u jitkellmu ħażin. Imma dik hija kultura. Dik hija l-bidla li pereżempju l-Ingilterra kienet għar. L-Ingilterra kienet il-post
il-ground kien il-post tal-ġlied, Għadda it-tapon. tal-kriminali, tal-qtil u taffarijiet Le, dik m'hemmx. Le, Ma imma m'hemmx. ġifieri illum il-ġurnata saret bidla totali u sar il-post tal-familja. Dik m'għandix. Xorta joffendu u joffendu. Ejja, ma differenti. Kemm għandu. Le, ma aħna narawha Tagħna. kerax tagħna. Imma x'kull pajjiż li mort jien joffendu bil-lingwa tagħhom, imma għandek raġun. Fil-fema tiegħi waħda mill-bidliet li qed ninsisti ħafna dwarha u li bil-liġi tal-stewards u ngħid jien il-bidla l-kbira trid issir bil-stadium il-ġdid u għaliex qed ninsisti ħafna fil-stadium il-ġdid. Kont ħansa sigur. Hija għalija li tirresponsabilizza l-klabs. Jien ma naqbel assolutament xejn li jisna l-Iran bil-pulizija. Hoj, int, qed titkellem ħażin. Hoj, ġifieri dan l-Iran jisiru dan l-affarijiet. U toħloq iktar pressure fil-verità. Tirresponsabilizza lill-klabs. Mela kull klabb għandu jkollu home fixture, away fixture. Fil-home fixture. Code of Ethics. Fil-home fixture jikkmanda il-klabb illi qiegħed hemmhekk jara l-prezzijiet u jiena li anke meta joqogħdu jgħidu għax dan jidħol b'xejn u dan ma jidħol b'xejn. Il-klabbs qed ngħidilhom fil-ground il-ġdid għandkom prezz għal kull sit illi hemm li ħatimlew. Issa jekk tridu tqasmu l-kulħadd iddaħlu l-kulħadd b'xejn. Jekk tridu tiċċarġaw 100 euro għal kull wieħed, affarijikom. Intom responsabbli. Intom responsabbli jekk hemm fruħ u il-prezz huwa 10 euro għal kull sit. Jien irridhom dawk il-flus bħala MPL. Issa jekk jidatuhom xejn, tuhom xejn. Jekk Tindupjaw minn dupjaw. għamlu li tridu intu. U bl-istess mod, il-klim ħażin. Jekk ħajġri xi ħaġa, ħajkonna sistemi ta' kamera su kollox, Il-klabs responsabbli. tindivitwa lin-nies dak inti daħħaltu responsabilta tiegħek. Għandek din il-multa issa. U b'daqqa waħda, is-sitwazzjoni dak li jkun li jaf min jaqla il-panik, ejja ngħidu hekk, il-klabb irid jieħu d-deċiżjoni ħanibqa' nħallas il-multi minħabba dan il-persuna, mhux kwestjoni għalija li inti ddaħħal il-pulizija u d-disciplini. Le, għamel għasla. Tissib supporters għawin. Stess. Li morru jkellmu l-sħabu, taħu U bibtaħu. mhux hekk. Ejja xed naħdu l-flus il-klab. U xatawa dik, nkantaw għadna biex nkantaw nibdu pjaċir. Umbat hemm ma ħnejdilkom ċajta. ċajta u serjetà. Fil-verità, il-Code of Ethics mbagħad tal-Ingilterra tant kemm huwa strett Rigidi. illi it-Tottenham dawn huwa tim magħruf illi ġej għandu ħafna supporters Lut. Jewish. Jews. Jewish. U fil-slang Ingliż ludi huwa jisejħulu jid. Jidi. Dik hija meqjusa mill-xismu bħala hate speech. Immuma stess ta' Tottenham ikantaw għalihom infushom We Are the Army. Kull darba li kantawa dik jeħlu multa l-effej huma stess. Ta' fuq huwa stess. Fil-fatt min jara U dik l-area. Hemm jaraw bandira Izraeli. Dik l-erja ta' Londra mħafna il-komunità l-odija għawja mhux dik il-parti Huwa- biss huwa insomma. Parti iktar imma. Huwa fil-verità ħafna minn dak hemm riċerki sbieħ ħafna Josephine jeċċita, ma ħanejdilkom din eċċitant immens. Il-mod ta' kif il-politika il-dik tidħol fil-futbol u minn fejn ġej timijiet fi Spanja pereżempju għaliex l-Atletik Bilbao ma tal-imot u l-Barcelona, ġivri għandek l-Atletico l-Barcelona u l-Atletico Madrid fuq naħa. Għandek Real Sociedad, Il-Baski. Real Madrid, dik fuq naħa L-Athletic Bilbao u Real Sociedad. Totalment. Imma il-problema li Sabiħ għawek ħafna d-diskussjoni. tajjar bidda u bil-klim ħażin u billi toffendi. Per eżempju l-Ingilterra, sajmin isegwu wkoll. Jenna per eżempju coach, manager l-Ingliżi qed jaql erba, second in the morning, dat tip ta' kant aħna m'għandniex, ġifieri il-kulturi hija kompletament differenti. Il-lingwa Ingliża Insomma, taj, jien kull ground li mort smajt offizik veru. Isma' semmejtu inti kont ħanaqbes fuq xi ħaġa oħra, però ħanibqgħu fuq l-Empire Stadium kien l-aħħar ta' Marzu meta għamilt il-presentation flimkien mal-Ministru llum għall-Isport u Edukazzjoni l-Onorevoli Byron Camilleri u dak li dak iż-żmien kien il-Ministru għall-Isport llum tal-Ġustizzja nsellmulhom l-Onorevoli Clifton Grima. Għaddew end of March, August, għaddew 5 xhur. Fiex jinsabu l-permessi mal-planning, hekk it-target date ta' 2030 għadix relevanti, u fiex ninsabu. Għanna l-pjanti pratikament lesti, edin
kull darba nillimaw il-ftejm li għanna mar-rugby għax l-artija tar-rugby li nakkomodaw lil tal-baseball ukoll għax tal-baseball għandhom dritt li jużaw dik l-art. Edin nillimaw l-aħħar dettalji ta' kif għandu isir dan kollu biex inkunu nistaw diġà jidher li tracking number jidher li tal-planning li qiegħed hemmhekk. Kena diskussjoni sewwa bejn il-clubs fuq il-capacity tal-ground, jiġifieri kemm għandna mmorru li jkun kbir. 6 capacity ta' 6K. Ejja ngħidu li naħsbu ħajkun inqas. Għax l-argument huwa għandna nonfqu l-flus għal aktar capacity jew għandna nonfqu l-flus għal aktar faċilitajiet. Okay? Kenna diskussjoni twila sew ukoll mill-ġdid fuq l-art, jiġifieri u l-idea hija dik tas-synthetic. Issa tas-synthetic jfisser li mhux ħankunu nistgħu mmorru għal sports tourism għax timijiet barranin Jiġu għal ħaxix naturali. ma jiġux jilagħbu fuq is-synthetic għax la darba jilagħbu fuq il-ħaxix naturali u ħajr jitrenja fuq is-synthetic. Kien hemm xi changes qed nifhem sew Le, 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 fil-pjanti qegħdin- oriġinali. Hemm bidliet iktar milli changes iktar bidliet żgħar ta' kif minn fejn jiġi jidħul dawn it-tip ta' affarijiet imma konsultazzjoni mal-klabs. Jiġifieri l-idea tagħna hija li dan il-post nużaw kemm jista' jkun il-ħin kollu għal lobit tagħna, niftħuh anke għal lobit oħra jekk hemm bżonn li konna l-lobit tal-Ewropa li jkunu kemm jista' jkun hemmhekk u nimxu minn hemm. Darba għadi kelme, Hibs Ground. U int kontetti, u semmejta hawnhekk jien. Int kontetti li għandek idea li tagħmel tim tal-Under 21 jirab fil-Challenge League biex jirabu l-Maltin. Jiena għalija dik Għax għawd għir wis il-ġenituri qed jgħidu, u aħna qed nisponsorjaw il-klabs. Daw il-ħasut minn 100 euro fis-sena biċċit minnu. Fin-niesri, u ma jirabu mkien. Le, jiena U da għalija jikbu l-nies, ejdirhom. Jiena għalija din hija idea li għandha tmur anke l-MFA, għedtilhom l-MFA li nemmen ħafna bija. Tal-Under 21 għaw xi. Ngħidu Under 21, Under 19, whatever. Illi inti tagħtihom dawk il-players. Issa daħħalna din l-iskema li fil-fema tiegħi din is-sena ħanaraw ferm iktar talent Malti illi ħanaraw iktar nexxix jew le. Short hemm iktar. Għandek inċentiv finanzjarju ta' kemm ikollok playing time il-Maltina. Nemmen li ġifieri din minn fejn ġejja. Mill-fatt li aħna maħniex unika pajjiż illi għandna dawn l-issues. F'pajjiżi oħra bdewwa safenna fien Spanja kienu. Kumbat issa hemm l-Italja, l-Ingilterra ma jużawx għax hemm ħafna timijiet fejn jistgħu jillonjaw. Imma x'għamlu dawn? L-Ispanja għandhom it-Team B tagħhom. It-Team B jilgħab f'diviżjoni inqas. Anka l-Juventus għandhom Juventus Imma B. Spanja hemm kważi Juventus timijiet kollha li Primavera għandhom jidhirli. it-timijiet it-Team B. Fl-Italja għandek l-ewwel 4 timijiet li għandhom it-Team B, aħna m'għandniex l-infrastruttura li jkollok it-Team B ta' kull U laqas in-numbers. illi jinsel. Allura x'inhi l-idea? L-MFA taqqat team issa ta' dawk wieħed jara kif ikunu amministrati u fil-fema tiegħek għandhom jilagħbu fiċ-Challenge League minna jekk iridu jitilgħu m'għandix problema jien. Imma anke li tgħid isma' dawn qegħdin jilagħbu mingħajr ma jitilgħu kif jsir fl-Italja. Fl-Italja u fl-Spanja jistgħu jaslu bissa s-second, ma jistgħux jaslu iktar lis-second u naħseb li tkun mod tajjeb ta' kif tingħata aktar ċans lil-żgħażagħ tagħna. Il-naming rights fadal kwarta, fadal ħafna x'niddiskutu. Naming rights, il-branding tal-kampjonat. 3 snin mill-introduzzjoni tal-MPL, 3 kampjonati b'naming rights differenti, 360 Sports, Yo Health, issa Vibet, għaliex? Il-360 konna bdejna. Le, Mistoqsijiet li jisaqsu n-nies, hemm vera. Il-360 konna bdejna magħhom u mbagħad wasalna soluzzjoni għax il-Vibet kienu bdaħlu b'saħħa, rridu b'saħħa naming rights. Il-Yo Health hija brand tal-Vibet li rridu jittestjawha għaw Malta, wara li ttestjawha għal sena għalulna isma' nippreferu jkun Vibet. Din is-sena. Fil-fewa tiegħi għax forsi da, però ħanfaħħarkom, ġifieri naħseb li iktar isem trendi fil-fewa tiegħi. Yo Health.
Ma daqalix mill-ewwel. Jiena għalija It sounds cool, Jiena vibet. għalija Jinkot naqbizha. Jiena għalija jista' jisemmaw li jridu laqgħu li jagħtu l-flus lill-klabb. Ġifieri dak l-importanti. Le ma naħseb l-image din is-sena issa ħatibqa' waħda konsistenti għal ġej. Din is-sena wkoll ħajkunna trofew ġdid, kalla jrid, ġifieri għax spiċċa il-kuntratt bit-trofew eżistenti, naħseb li ħajkun trofew ikoniku ħafna, kif kienu jitkubina bina forsi biċ-ċurket meta issa żewwa fil-World Cup. Il-trofi ta' din is-sena mhux ħajkun trofi, ħajkun platt bħal tal-Bundesliga. Bħal tal-Bundesliga Bħal tat-tennis. Imma ngħidu l-Bundesliga ħajkun bbażat bħal tal-Bundesliga li ħajkun hemm l-ismijiet tat-timijiet li jirbħuha. Id-design u l-logo ta' dis-sena bil-falkinu dal-affarijiet. Eżattament. Li issa ħajkun hemm xi ħaġa iktar ikonika u li tarafha mal-ewwel illi ħad tiġi introdotta bl-istess mod, jiġifieri l-idea dik tal-Bundesliga. Jiena li tuskantani inti u n-nies qed jitkellmu dwarha possijaw biżnija kollox. Però fuq Joseph Muscat iridu nitkellmu. Ħażin. Int personali. Le, inti kont bniedem li ftit ikun hawn fid-dinja bħalu. Marija, Ismawek ma ġejnux imbiew il-ġerat. Kont kapaċi li b'moħħok toħloq tiġbor poplu warajk. Issa, għamilta fil-politika. Laħħad imbus. Tibżax, għamilta fil-politika bil-provi. Min nikdeb xejn, bil-provi għamilta. Imma issa mhux fuq il-politika. Issa f'daqqa waħda, Joseph Muscat mar fuq il-futbol. U għamil xi ħaġa oħra differenti. Jien personali, fiex kien ikollu ħin. Jien kollu mqabdim miegħu minn hawn jew minn hemm. Da għandu ħin jaħseb fuq il-futbol differenti. Imma ħadd qatt ma ddiru minn moħħu 70 sena nara l-futbol qatt ma ddit tibiċċa minn moħħi jien u l-oħrajn. Issa mur fit-triq u żgur li smajtuhom, inti Rodni smajta żgur, żgur. Kulħadd jgħid imma Joseph sa jibqa' hekk. Joseph hemm min isemmi l-politika ta' ġarura, ma dik mhux se nsemmi, m'għandix naqsmu kif tara inti. Li hemm hawn min qed jgħid sa jidħol President tal-MFA qed tissemma ħafna. Ħajmur ħajidħol fil-FIFA, fil-UEFA, qed jissemmew ħafna. M'għandi ċans. Għandek dawra fejf moħħok. M'għandi ċans għall-ebda waħda minnhom. Kollox il-ċans. Kollox il-ċans. M'għandix ċans, imma jien din Tfal, kibru Abbat nidbuħ, pus. Abbat nidbuħ. Imma jsemmu għan jiz. Vera. ħanejdin, nara. Jien nemmen illi il-mod jien qiegħed hemmhekk għax hemm tim li sostnini warajja. Hemm Alan, hemm in-nies li jtuħsib dan il-podcast, hemm il-klabs. Nieħu pjaċir ħafna li il-klabs tawn il-fiduċja tagħhom sħiħa u moħħi huwa totalment immirat lejn il-klabs. Nemmen li l-MFA ċittieħu issa d-direzzjoni li Ma għandha bżonn. l-poplu jitizjed minnek. Ma naħsibx li jien naħseb biex tkun president tal-MFA jrid ikollok 100% focus fuq l-MFA minn filgħodu, ġifieri naħseb tant qegħdin f'mument kritiku illi ma tistax tagħmilha la part-time u laqqas li tkun figurehead. Jien m'għandix dak il-ħin. Onestament. UEFA, FIFA. Ma naħsibx li nħares. Sara dik change fil-MFA imminenti għax ġifieri between the lines. Dak jaraw l-MFA, imma naħseb l-MFA huwa ċara fejn sejra u d-relazzjoni tagħna mal-MFA kif dejjem isna żewġ ċarajjes. Ġieli niġġieldu u dik u ġieli niġġieldu. Tabel MFA Infantino? Ħanejdlek. Le, sekonda, għax il-mistoqsija minn ta' fast twist. Infantino hemm ħafna affarijiet. MFA ħanibħan nipprova nikkorreġi il-mistoqsija. Il-mistoqsija tal-buż. U mbagħad Infantino nitkellmu fl-aħħar biċċa. Taqbel li l-MFA endorsjat jew tat fiduċja f'terminu ieħor ta' Infantino bħala President tal-FIFA? Imma dan għamluwa l-associations kollha. U fejnek imma n-nies irid jiftehmu man-nies. Mela, insomma, l-MFA għamlet dan sa fenna fien kienet waħda mill-aħħar illi batet litra u batuwa il-federations kollha tal-Ewropa qabel ma nqala dan kollu. Il-kjas tal-privatizzazzjoni. Ġifieri
mhux kwistjoni ġifieri l-MFA għamlet xi ħaġa ħażina jew le. Jien fuq li ġara fuq ta' Infantino, ħaniġi fuq il-konklużjoni, imma bad ngħidilkom għaliex. Kellu l-endorsement tal-CAF u tas-South American Federation. Mela, u jien xi tliet pajjiżi għalija oħra. ta' Infantino issa għandu jirreżenja. Imma għandu jirreżenja mhux għal raġunijiet li qed jgħidu n-nies fil-fema tiegħi, għal raġunijiet oħra. U nasal Għadan personali ta' 30 miljun, ħarġet fuq Sport Mediaset il-bieraħ. Ma tantx nemmenu jien dal-proġett. Minn dal-proġett li mbagħad sfaxxa. Jien ħanejdilkom x'nemmen jien. U spjega l-proġett għax minn ma jsegwix ma jafx x'qed ngħidu. Ħanejdilkom x'nemmen jien fuq ta' Infantino. Mela il-konklużjoni huwa li għandu jirreżenja u li m'għandux way out. Imma ħanibdew mill-ewwel ħaġa, x'għamel tajjeb. Il-World Cup estiża jien l-ewwel wieħed konċettiku fuqha irnexxiet fil-fema tiegħi. Jiġifieri naħseb biss kien hemm forsi 4 logħbiet li kienu bla sens, imma il-ħolm ta' postijiet bħal Kap Verde. Jien mort nara logħbiet, l-entużjażmu li nħoloq f'kull dik. Il-grounds kollha mimli l-Amerika. Le, ma kienx ovvja, kien hemm ħafna xettoċiżmu. Jiġifieri dak kien suċċess kbir. Ħanibdew minn hawn. Tu, l-idea illi tal-kollok sem tal-privat f'kompetizzjoni Bħal-World Cup. għalija mhix dawwa. Ma nispjega għaliex pennem li sar l-iżball. Għax hija xi ħaġa, fejn saret l-aħħar li sar? Saret fil-Formula 1. Il-Formula 1 kemm ilu li daħal il-privat fija ħadet spinta l-fuq. Il-Formula 1 qabel kienu jarawha irġiel bħali niktar minn 50 sena u forsi anke nistordi wara l-ewwel dik narhom għaddejjin. Bil-veloċità. Kienet qed tmut bħala suq. Illum jarawha tfajliet ta' 16 sena. Bin-Netflix bli għamlu b'kollox jiġifieri. Bil-dokumentari. Daħħal xi ħaġa li hija ġdida. X'għamel żball fil-fema tiegħi? Li mar ftem ma' nies partikolari mhux fetaħ tender internazzjonali jgħid min huwa interessat, min ħajoffrilna l-iktar le, mar ftem ma' raġel tat-tifla ta' Trump. Dik ma tistax tagħmilha. Jiġifieri U issa talab il-backing ta' Trump minħabba l-pressure li qed isir biex jirriżenja. Ma tagħmilx sens li tmur ġifieri ma tal-Katar ma tagħmilx sens li tmur direttament ma' xi ħadd meta għandek prodott bħal dak. Iftaħ internazzjonalment u wara min għandu xiktar xoffri. Ġifieri jien għalija l-ewwel żball li jagħmel huwa dak. It-tieni żball li ħadd mu qed jitkellem dwaru u li għalija huwa l-iktar punt ta' riżenja huwa dak li żvela l-Guardian illi dan qed jiftiem mas-Super League, ġifieri qed jiftiem mar-Real Madrid, mal-Barcellona, mal-oħrajn biex is-Super League dawk li jridu jinqataw mill-UEFA u jagħmlu iċ-Champions League tagħhom is-Super League. Issir il-FIFA Super League. Global Club Competition semmew jew. Ma rridu jagħmlu FIFA Super League. Ġifieri f'dak il-mument inti qed tkisser il-UEFA. Hija parti mill-pika u l-gwerra li ma sefferin l-UEFA bħalissa wkoll. Imma ma tagħmel sens illi inti jkollok il-Federazzjoni Internazzjonali tidħol f'saqajn il-Federazzjoni Ewropea. Il-UEFA Champions League qed hemmhekk m'għandux ikun ikollha l-ebda tip ta' kompetizzjoni mill-FIFA. Dik minna nifissa li ġew żbelati dokumenti fejnu qed jiftiem mal-Real, mal-Barcellona, mal-klabs Kien hemm il-Juventus jidhirli wkoll. Il-Juve kien hemm il-Milan kollha. 15 il-klabb. Seta' kien hemm il-Bayern, ma naħsibx kien hemm il-Bayern dak iż-żmien. Insomma, dawn il-klabs kollha li joħolqu li għalihom tkun il-FIFA Super League. Dak il-mument f'daqqa waħda kissir ta' Champions League. Ġifieri sakemm qiegħda Super League waħedha u qegħdin jippruvaw li kellhom il-Federation f'daqqa waħda daħħal Federation kontra oħra. Però anke minn ma nitlu f'dettalji imma dik għalija huwa l-lok ta' riżenja fuq hemm u l-lok ta' riżenja li mar fuq xi ħadd partikolari meta għandu dal-lass enormi mingħajr ma fetaħ. Anke l-pressure internazzjonali d-dossier li inti qed issegwi wkoll ta' Daily Telegraph u l-aħbar li ħarġet fuq il-BBC illi kellu relazzjoni intima ma' waħda mill. L-Ingliżi ma jaħlu. Ġifieri għaddejja pressure kbira bħalissa. L-Ingliżi. Imma fejn toħroġha fil-medja. Mhux għax hemm il-pressure biex tir. Il-moment li ma ħadux il-World Cup u ngħatat il-Qatar. Ma ħafruwix il-blatter u mhux ħajaħfru għal dan. Ġifieri dan he's a dead man walking. Min tara flogu inti, tara xi ħadd? Ifimni, qed jissemma ħafna l-Kalajfi tal-PSG.
li huwa Al-Khalifa. li għal-Khalifa Al-Khalifa, insomma li għandu il-backing Li tal-Ewropej. Miss World Cup Saudi Arabia u 2030 jidirli. Le, li jmiss Le? għandek il-Marok, Spanja Marok għandek u u Portugal, ta' wara Saudi Arabia, 2034. Al-Khalifi ikollu l-backing tal-Arab, l-Ewropej u l-UEFA timbekkjaħ għax fil-ġlida ma' Super League zam mal-ċismu ħal-ICA minn idejn Anjelli. Ġifiri li qed jissemma, issa jekkux l-ħajja raqsla jew le, ma li qed jissemma u ma fimni huwa interessanti ma naħseb lob kbir wisqali. Kenna sajf jiena u Ellen Jesmond u mill-advisors tagħna Zerafa wkoll fej niżlet tajjeb ħafna l-Fund Initiative Distribution. Rural clubs, Fund Distribution Initiative. Kollha rajt. Kienet tajba mill-klabs laqgħuna xi ħaġa pożittiva, kif twildet din u kemm kien diffiċli għalik u għal Ellen tikkonvinċu 12 klab tal-MPL, jidher li l-figuri inti tafhom aħjar minni, jidher li 150,000 qed jitqasmu bejn 54 minus 12, 42 clubs li mhumiex fl-MPL. Ejja fil-mezz Kemm kienet diffiċli għalikom Għadda mill-matrikola. tikkonvinċu l-MPL li jċeħdu daw il-flus jidher li 15,000 kull klab biex qasmu ma' klabs iżgħar. ħanejlek mhux ħanejlek li kienet diffiċli qas li kienet faċli. L-argument kien ma ħarsux sal-punt ta' temm neħirna. Dejjem noqogħdu neqirdu bħala premier li kulħadd kontrina. Jekk dan toqgħod titħanżer, Ħaġibhom iktar kontri. mhux ħaġi ejja nuru illi jekk jola l fuq il-Premier Malti ħajgawdi kulħadd dikija l-importanti u dan ngħidu għax hemm deċiżjonijiet oħra illi jekk ma naħduhomx ħanibqgħu running on the spot. Jiġifieri din is-sena diżappunt ġara fl-Ewropa. Fil-fema Konġela tiegħi ħar mistoqsija. fil-fema tiegħi dak li ġara fl-Ewropa għandek parti pastazata li saret mal-ħamrun. Bir-referis. Parti oħra kien hemm xejdulu għaw lob illi mhux lob, draws polot Diffiċli. li kienu diffiċli. Però ħana minnek mistoqsija, is-suċċess, anzi s-suċċessun nerġa' ngħid fisem il-pajjiż kollu għax fl-aħħar mill-aħħar jien nemmen se jkollok min jobot jew min jixtieq id-den il-ħadd ieħor, naħseb għandi idea bħal mandina. Però naħseb il-pajjiż kollu ħa pjaċir bis-suċċessu tal-ħamru l-siżi li għadda. Kienet biss illużjoni wara d-diżastru ta' dan l-istaġun? Jien nemmen illi l-ewwel net jekk tara kull darba xiġri meta tim imur tajjeb Jenit ħafna. ftit il-fortuna. M'hemm koll. Fit luħ tal-pol. Ejja ngħid, ma kif dis-sena daret kontrihom l-isfortuna. Ejja ngħidu huwa ċara ħafna illi kull min huwa ta' rieda tajba kulħadd ħa pjaċir. All right? U nibdew ħaġa. Mela, inti żgur jekk min jsegwi jaf illi biex ikollok ċans tasal għal league stage tal-Conference League. L-iktar mod mhux sempliċi imma l-iktar mod ċar huwa li tirbaħ il-league. Il-passaġġ bil-Champions League. Għax inti jekk tirbaħ il-league għandek bżonn tgħaddi żewġ rounds. Jekk tgħaddi żewġ rounds, tgħaddi l-ewwel wieħed u mbagħad tgħaddi xi wieħed minn ta' wara. All right, ġifieri għandek 4 chances illi mela tgħaddi l-ewwel wieħed bil-fors. Bil-Champions League, ġandek. U mbagħad tgħaddi jew it-tieni, jew it-tielet, jew ir-raba'. Ġifieri għandek 3 chances trid tirbaħ wieħed. Għal-grupp 4 herdis jew 5 hemm 4. Le, le, 3 Qs, playoff u groups. Groups Inti għandek minn ma nqogħdu nitlu f'komplikaġni. Jekk inti anka tgħaddi it-tieni round ta' Champions League, inti hemmhekk f'dak il-mument Garanzija. assigurat Minn group stage. il-grupp tal-conference. Jekk tgħaddi punt wieħed tal-Europa League, assigurat il-grupp tal-conference. Jekk inti għaddejt żewġ punti fil-Champions League, assigurat mill-grupp anke tista' tasal anke tal-Europa League. Jiġifieri dak huwa l-iktar waħda ċara. L-oħrajn li jridu jgħaddu 5 rounds u ma tista' tfalli l-ebda waħda huwa possibbli imma mhuwiex probabbli. Xorta jista' jkollok kellna sitwazzjoni 3 snin ilu fejn il-ħibs fil-verità ġew misruqa fl-aħħar logħba għax kienu qegħdin ċari ħafna mal-kups minn għalija illi ħajaddu. Kienu għadhom mal-vadu t-sidili tal-leħtix u kellhom iċ-ċans ċar u mbagħad wara minn għalija kienu ħajġu ma ta' San Marino,
kellhom Kif ċans. ġalhom il-Florjana Kellhom- sa mal-Kosovo? kellhom ċans. Xifer jikwalifikaw kieku ġew ma' Trafjori, Imma ma' jien San Marino. din li rrit dik. Il-punt kollu anka dis-sena tax-Shamrock tal-Armenja l-ewwel meta joqogħdu jgħidu ċertu nies tal-Armenja. L-Armenja huwa pajjiż senjur. Ġifieri dawn jitfgħu flus kbar fil-futbol. Imma waħda mill-affarijiet huwa illi t-timijiet tagħna fl-Ewropa jilagħbu l-iktar logħba importanti f'dal-każ il-Furjana Fl-Arzmin. fl-arzmin tagħhom. Meta l-plejers bil-kemm jafu xulxin. All right, jien ġibart naqra informazzjoni, mela dawn rabu ma' Shamrock Rovers. L-lik Irlandiż kien Il-lik fl-Irlanda jibda fi frar. Marelli. Issa, l-Irlanda mhux xi pajjiż kiesaħ, għax jgħidu għal dawn tan-nord Tan-nord. fejn hemm is-silġ. Mhux veru. L-Irlanda, u għalu l-Irlandiż, għax nitkellem mal-Irlandiż, għali x'għamiltu hekk. Għalu li biex ngħaddu fl-Ewropa, biex inkunu nistgħu ikon iktar ċansi li ngħaddu fl-Ewropa. Mela, l-Irlanda jibdew fis-6 ta' frar il-lik. Il-pajjiżi kollha Baltiċi li nilagħbu dejjem magħhom, jiġifieri l-Estonja, il-Latvja u Litwanja. u l-Litwanja jibdew fi frar ukoll il-lik. Il-Faroe Islands illi nqalgħu b'inġustizzja il-Ħamrun, dawn ilhom minn Marzu jilagħbu. Jiġifieri dawn mhux issa ħajibdew il-lik tagħhom dawn jiġifieri diġà iġġeljaw il-Ħamrun. Jiġifieri tim illi għadu ħajibda il-pre-season ukoll kienu ħajgħaddu magħhom. Imma dawn ilhom jilagħbu. Ħafna drabi. Dawn ilhom Le, le, le. jilagħbu. Mela, isma' di il-Polonja diġà bdew jilagħbu fl-24 ta' Lulju. L-Armenja bdew jilagħbu fl-aħħar ta' Lulju. Il-Kosovo biss li għadhom ma bdewx jilagħbu. Parti mill-iskuża hija x'naf I know where you're going, naf fejn titmur b'din l-istatistika, parti mill-kritika apparti li trid tiċċaqlaq l-ekosistema sieħa tal-futbol Malti. Però anke ħabba klima għax jgħidulna kif tista' tilgħab il-lig f'Lulju bla bla bla. Erħiela ħanibdew f'Santa Marija, ġifieri l-ġimgħa dieħla. L-Ingilterra jew partijiet kbar mir-Renju Unit inti segwi kollox u żżur daw il-pajjiżi regolarment. Kellhom sajf inkredibbli mill-lat ta' sħana, ġifieri din iskuża għax l-Irlanda jibdew fi frar u jilagħbu f'Ġunju Lulju u temperaturi baxxi. Il-medja Ingliża temperatura mnu jidhirli xarejn 29-30-31 degrees. Kellhom ir-Renju Unit das-sajf. Jien nifhem. Ġifieri miskuża. Jien nifhem it-timijiet tal-diviżjonijiet inqas mid-challenge l-isfel, speċjalment dawk li huma l-amateurs. Jgħidulek jien fis-sajf il-plejers tiegħi jridu jmorru l-baħar mal-familja, jridu jsifru, nifhimhom dan kollu. Fl-istess ħin l-unika ħaġa li qed ngħid hija jekk ma nsibux xi tip ta' soluzzjoni li tal-inqas inċaqalqu naqra id-dati tal-lig, aħna qed naffrontaw kull darba nies timijiet illi jew jekk ma tidinix polza tajba dawn kull tim għandhom b'għet u ieħor 15 miljun li jitfgħu fil-klabb tagħhom ta' kull sena ġifieri huma ippreparati b'ċertu infrastruttura. Aħna l-iktar li jitfa' tim 2 miljuni u nofs, 3 maximum li jkun tefa' ħafna minnhom jitfgħu miljun u ftit. Ġifieri dawn jkollhom 15-il darba aktar mill-budget tagħna. Jew inkella dawk it-timijiet li għandhom budgets daqsna, jew li huma tamparna, ikunu ilhom 3 xhur, 4 xhur jilagħbu diġà. Ġifieri għalihom jafu xulxin bl-amment u xorta nżommu magħhom, nżommu kważi ras imbras magħhom. Jien ngħid li kieku l-Furjana s-saħħa tal-argument ġew ma' Shamrock, issa Shamrock tim superjuri. Tim superjuri, kellhom way player fil-World Cup ukoll. Ma' Cape Verde. Eżattament. Erbat jew wara lab magħhom jew jkun l-Irlanda. Tim superjuri, imma dawn ilhom jilagħbu flimkien minn frar li għadda kieku l-Furjana qegħdin b'4 xhur esperjenza ta' xulxin. F'dal kuntest ħanibdew nagħlqu l-linja taħsib tal-MFA konformi mal-MPL? Le mhijiex. U nifhimhom. Għax nifhimhom illi jridu jħarsu l-ekosistema kollha. Hemmx soluzzjonijiet jew inċaqalqu ftit, jew inkella jinnaf jiċċaqalqu l-ewwel żewġ leagues u mbagħad ikun hemm xi tip ta' formazzjoni oħra ta' kif isir dan kollu. Min jaf. Li nista' ngħid biss huwa qed nippreżenta l-fatti. Għax jien li rrid li kulħadd jifhem. Li maħniex qegħdin inqablu like with like, anke meta qegħdin immorru nilagħbu issa jkun hemm ma tal-Faroe Islands, issa ħalli għall-Faroe Islands sara kemm imxew il-qudiem bħala tim nazzjonali. Imma għandhom ħafna timijiet jilagħbu barra u żgur. Imma qed ngħidilkom tim
average mill-Faroe Islands, dawn zammew bl-inġus għalaw l-ħamrun b'inġustizzja, kieku l-ħamrun ilhom 4 xhur jilabu, kif ilhom 4 xhur jilabu dan tawhom 3 fil-wisaħ. Dik hija il-verità. Għadix qed nilagħbu lajkut lajkux. Inti jekk li dan huwa t-tielet staġun ta' din is-sistema. Ta' dal-format. U dan format. Ta' din l-introduzzjoni. Issa dan il-format jekk jista' jibqa' l-istess format. Jista' jibqa' jista' jinbidel. Wara t-tielet sena, wara dan, Wara t-tielet sena. il-klabs jistgħu jiddeċidu li jibdlu. Jekk jiddeċidu li jibdlu, kemm ikun baħar mbagħad? Le, issa, irridu Intom il-kuntratt Aħna, mela, aħna Għax il-nies għadhom qas kienu draw, issa jibdew jidrawh, tista' tibdilhom kollu. Ma mhux dik aħna qegħdin kull darba nippruvaw nillimaw l-affarijiet. Issa, jien l-ewwel wieħed illi minix qiegħed hemmhekk biex ngħid irid jibqa' bil-forsek. Qed ngħid li rridu jifhmu il-klabs u nemmen li qegħdin jifhmu huwa illi jekk immorru għal format Tradizzjonali. mingħajr xi tip ta' playoffs, ħambatu finanzjarjament u ħambatu mill-udjenzi. Okay? Forsi il-klabs ħajkunu iktar kontenti, forsi ċertu supporters ħajkunu iktar kontenti, forsi jista' jkun. Ma jindik il-fatt li qed ngħidilhom, isma', jekk ħammorru għal xi ħaġa mingħajr xi tip ta' final, mingħajr xi tip ta' playoffs, ħajkun hemm inqas flus u ħajkun hemm inqas Tifhem nies. x'jgħid between the lines, ġifieri anke nisem barra x'ħafna drabi nisem barra għax l-MPL u qtiltu l-kampjonat u da affarijiet ħafna nies. naħseb Jekk għajjem ngħid xoċata ħafna- korreġini, Le, għan nisem barra, le, forsi ma kellhomx edukazzjoni biżżejjed. Ħankun ċarta, mhux in-nisem barra mhumiex edukati, ġifieri ħankun ċar, forsi ma ġewx edukati biżżejjed. L-MPL għalihom għal Anabella u Dr. Muscat sewwa. Ejja, mhux L-MPL problema. hija l-clubs. Il-kritika li qed isir il-format fil-drabi għax il-kritika ssir mis-supporters, mill-keyboard warriors, il-presidenti li huma l-MPL tal-ħamrun tal-fuja tal-belt tas-snima tan-naġa ta' Bilżabbuġa. Manka din- Dawk ma jattakaw jikkritikaw. Jiġieli kontenti, Le, mhux bil-fors kontenti, ngħidu hekk, ġifieri ikun hemm. kuntest ta' format. Issa jkunu jgħidu nibdlu xi ħaġa. Ikun hemm dik, imma ħanerġa' ngħid. L-ixxu hija jekk immorru round robin, home or away, biss ħajkun hemm inqas flus. Il-klabs ħajtilfu U l-flus. ħajkun hemm inqas attrazzjoni ta' nies. U kummerċjali Issa, wkoll. Jekk iridu mmorru hemmhekk, immorru Kif hekk. konna qabel, Ġifieri jekk iridu mmorru hemmhekk, immorru hemmhekk. Conclusion. Anke għalhekk qed nagħmlu dal-istudju li qed jagħmel il-Professur Marmara, għax inti qed tgħid is-supporter, jien irrid nifhem. Għax dik dejjem fimtajjin. Min ħafna drabi min jitkellem fuq il-Facebook, min jitkellem dik, għax ħafna drabi inti tmur fuq il-Facebook biex tgħid xi ħaġa kontra xi ħadd. Kollok ċertu rabja. Ftit li xejn tmur biex tgħid impulsive kemm inti behavior. kontent b'xi ħaġa, tmur għal polemika. Qabel kienu inti m'għadek sejn. Kollox ta' bela 10 affarijiet ta' 10 affarijiet. Disa tajbi. Inti għandek idea wkoll Imma dan fil-żmien waħda ħażina fuq dik jagħmlu li fuq waħda ħażina. Fil-żmien kienu jibatu l-tri fuq ir-radio. All right? Jien il-bosti hekk jagħmel li jiena minn 10 affarijiet. Umbat kienu joqogħdu jċemplu fuq ir-radio u l-phones. Issa, il-bniedem jimur fuq il-Facebook. All right? Għax dik hija Il-trend. il-komda. Da min mandu xej xilmenta, inti tmur biex tgħid ara kemm veru mort nikom dar-ressa, veru kien ħażina x'għamlu hekk. Mhux ħatoqgħod tgħid illa llu kemm kil tajjeb hemmhekk qatt ma ftit li xejn tisma' Għalek taqbel miegħi. Impulsive behavior. Xiex? Fimni, mhux kwestjoni ta' Min jaqla li ma naqrax. Close it. Jien dejjem inħares għalhekk qed jien nixtieq nara il-maġġoranza silenzjuża xi jħossu. Minn hemmhekk nieħdu d-deċiżjonijiet. Jista' jkun li issa pereżempju saħħa tal-argument. All right? Laqas irid ngħidha. Ejja naraw il-konklużjoni ta' qed nantiċipa konklużjonijiet li jista' jkun hemm jew li ma jistax ikun hemm. Ma jien nemmen jekk noqgħod fuq il-Facebook hemm 90% kontra illi kif inhu u 10% favur. Forsi. Imma jekk taqra l-Facebook hekk hu. Issa jien irid nara. The percentage has narrowed. Issa il-verità x'inhi? Issa il-verità ma tfissirx illi inti għax ikollok survey jgħidek tkun pinnur li timxi marriħ, tgħid din hija realtà. Jien niftakar għandha xi totalment differenti. L-ewwel darba li kontrajt survey fuq iż-żwieġ omosessuali kien 7% kontra
u 30% favur. Ma jfissirx jill-ewwel wieħed għax rajt jekk qed mela ma naqbilx. Għax il-maġġoranza l-Kristu għallu salbu salbu, l-barabba ħilsu. Ġifieri li rridu l-barabba u li ġifieri dak kien servej ukoll. Ma jfissirx li għamlu tajjeb laqqas. Ġifieri dik hija mbagħad id-deċiżjoni li tittieħu. Antikora tal-aħħar. Kif sa ġibu n-nies li baqgħu mwaħlina żinin qudiem it-TV? Jien nemmen li jridu l-esperjenza, ma nemmenx li hija kwistjoni ta' Tal-Ingilterra li semmejna qabel. Trid l-esperjenza, trid il-ħinijiet. Per eżempju, jien dis-sena ħanerġgħu nesperimentaw fuq il-logħba tal-ħadd filgħodu. Ġifieri naf li hemm il-coaches joboduha tal-ħadd filgħodu. Nibluhom. Il-logħba tal-ħadd filgħodu, pereżempju, ħanagħmluha wkoll u konvinċejna t-timijiet għax hemm iktar flus fija. Tgħidli kif hemm iktar flus Naħabba fija. television, ħabba l-online betting companies. Ħabba l-online betting. Għax fil-11 ta' filgħodu tal-ħadd m'hemm xejn fuq xiex Daw il-laba internazzjonalment. li kollhom kilba biex jilagħbu minn filgħodu ma li jqumu. Mhux bil-fors. Kollhom logħba fuq xi jilagħbu. Mhux bil-fors hija kwestjoni ta' kilba jew hekk. Imma bħala prodott anke f'time zones differenti fil-qasam kummerċjali, fil-qasam tal-stock exchanges, jeżisti dak li jgħidulu d-downtime. Ġifieri bejn li jiftaħ New York, l-stock exchange, bejn li jiftaħ Tokyo, bejn li jiftħu l-Ewropa. F'dawk il-momenti jiġu ċaqalqa madwar id-dinja biljuni ta' flus. Alright, li jkollhom bżonn pospen jaqlaw xi ħaġa. Aħna rridu bl-istess mod nidħlu f'ċertu slots. L-11 ta' filgħodu, il-ħadd jew fl-10 ta' filgħodu m'hemmx prodott tal-betting internazzjonalment u waħda mill-modi ta' kif qegħdin nippruvaw nżidu aktar flus, intistaqsejn fil-bidu kif qed taqlaw iktar flus, huwa li nitfgħu dak il-lob biex inkunu nistgħu nattiraw aktar sponsors. Anke minħabba time zones differenti wkoll. L-esperjenza tiegħek bħala Prim Ministru l-ekonomija biex mexxi l-ekonomija pajjiż għenitek biex dak il-moħħ tħadmu l-ekonomija Esperjenza. tal-futbol Malti. Imma bis-saħħa tal-klabs, għax li kieku. Prim-Ministru waħdek ma tagħmel xejn. Il-finanzjament fil-futbol daħlu. Ġifieri il-futbol. Jien dejjem hekk ngħid, ġifieri mhux Joseph, ġifieri il-futbol in ġenerali llum il-ġurnata b'kull rispett lejn disċiplini oħra, tennis, il-baseball, il-basketball, whatever. Dak huwa sport, dik hija disċiplina sportiva. Il-futbol sar iktar industrija mill-isport, ġifieri il-futbol tant daħlu finanzi fih, tant kiber, tant semmejt inti stess World Cup estiża bi 48 possibilment ikun 64 nazzjon. Mhux kollu tajjeb, imma fil-verità il-UEFA minnek in-nies toqgħod tara kull darba kif qed jiżdiedu il-liċenzjar tal-UEFA. Okay? Jiġifieri tibda tara kemm għandek bżonn coaches. Jidher li hemm issa waħda minnhom huwa li jekk għandek il-head coach bil-license A ma jistax ikun l-istess bniedem li jkun responsabbli minn nursery. Kemm għandna license A license għaw Malta u top license. Għandek ħafna riġidità wkoll. Għandna ħafna requirements. Għandek ukoll. Għandi dubju għalija dak huwa internazzjonalment bħala tim nazzjonali għand iktar ċans illi we bridge the gap fil-futbol tan-nisa fi żmien qasir. Għandek l-ixju tal-UEFA wkoll għax sofra minna dal-aħħar 3 snin il-klab li taf nżomm miegħu l-Aston Villa l-PSR, il-Profitability Sustainability Report. U li hija xi ħaġa li l-UEFA toqgħod attenta ferm ma' clubs fil-member associations tagħha biex ovvjament iżommu l-finanzi fil-bilanċ. Inti semmejt il-futbol tan-nisa. Kemm fal-futbol tan-nisa? Kif ukoll għal-futbol taż-żgħar, jien taf x'nixtieq nagħmel u bil-ground il-ġdid forsi nkunu nistgħu għandek dik il-possibilità nagħmluha. Illi qabel il-lob tal-Premier ikun hemm il-lob taż-żgħar. Jew tan-nisa. All right, illi jiġu in-nies fl-imkien li inti għandek u anke dak li jkun, anke dak it-tifel, anke dik it-tifla, anke dik il-mara, dak whoever, inti qed tilab fl-istess stage illi m'intix qed tilab fi ground illi forsi mhuwiex up to standard. To be fair, daħlet dak l-esperiment is-season li għadha l-MFA bil-final tal-Jubilee Cup. Tajba ħafna. Kellek il-imġarru l-ħibs u mbagħad wara kien hemm il-final tal-ġie. Jien nixtieq jekk inkunu nistgħu naħseb inkunu nistgħu nagħmluha aktar u bis-sintetik iktar u iktar. Li tal-inqas ikollok qabel l-ewwel logħba
ikun hemm logħba oħra jew xi ħaġa minn logħbiet ta' iżar Under fleta, 18, whatever, nisa. anka tal-futbol. Lower age tan-nisa. groups, u l-age groups iżżar. Ħalli inti iddakkar aktar. Jismaw lajjat. U tagħmel l-istess. Wasalna fl-aħħar. Why not? Iva. Interessanti naħseb jienet. ħafna sa. X'taħseb? Tina rating, Simon, tina rating. Xiex, 1 on 10? Grazie John, għandek closing minn għandek closing? Closing, grazie Dr. Muscat, Grazie Joseph, lilkom, ħabibtana, grazie per lilkom, ovvjament. grazie lilkom. Jena taf xnejdilom, ġifiri meta jgħidu li, ima Joseph, nidhom privileġġi kollok lilu bħala boss, ġifiri disciplina u way forward, timxi l-qoddim u jalla il-ħolmi li għandek għal-futbol Malti kompli jsir realtà. Grazie John, Simon Abela, Andre, Luke Zarafa, O'Reilly's Buġibba, Stepping Stone Buġibba, Maypole, il-sponsors tagħna biex Polemika Football Podcast ikompli għaddej ibqgħu magħna il-kampjonat kif kien jgħidilhom alla jħfilu Maurizio Mosca. Bon kampjonato tutti. Dak u kien xaqta bil-pendolino. Il-pendolino. Il-kampjonat qisi dal-podcast episodju 10 ħireġ lejlet il-bidu tal-Vivet Malta Premier minn qalbi il-kampjonat itebli kulħadd insemmilkom.